Insemmilkom, grazzi tal-li ġobkom tiġu, dinja taħdita oħra, fil-sensiela ta' taħdidiet li organizza l-Akkademija tal-Malti. Ivan Said mhuwiex ġdid fil-fatt is-sena oħra wkoll, konna stidinnieh biex ikellimna fuq May Butcher. Qed nitkellmu fuq il-qasam ta' traduzzjoni u qasam li jispeċjalizza fih, huwa traduttur huwa nnifsu u llum se jkellimna fuq suġġett interessanti ħafna. Ħajsemmi fil-fatt bosta tradutturi bdejna nitkellmu ftit qabel ġejtu intom diġà faqa li rasi, ġifieri immaġina se jgħidilna. Nħalli fidejk, imbagħad x'tippreferi inti għandek forsi 50 minuta li staqsu wara jew inti. Hija mistoqsijiet wara. Mistoqsijiet wara. Grazzi lill-Akkademja wkoll li reċettatni din għattini sena konsekuttiva. Sena oħra kif qal George kellna lil May Butcher. Xtaqt niddedika din is-serata tal-lejla lil żewġ ħbieb tal-Malti u li huma ħbieb tiegħi. Carmela Bela li ħallina ftit tal-ġimgħat ilu, konna ħbieb sew u kien ħabib tal-Malti. Fil-fatt hemmhekk qed tarawh ġie għall-launching tal-ktieb tagħna ta' Carmelo Vassallo. U naħseb ħafna minnkom tiftakruh lil Tony Cortis. Żewġ ħbieb tiegħi li din it-taħdita fil-verità hija l-esperjenza tiegħi fl-aċċent. Naħseb l-aċċent issa ilu ma nafx 20 sena għaddej u ili nikkontribwixxi għal dawn naħseb kważi f'kull edizzjoni. Din hija bażikament hija l-esperjenza tiegħi parti minna u qed tiġi riflessa hawnhekk. Ippermettuli nagħmel promozzjoni tal-aċċent, l-aċċent qed naħdmu fuq u din is-sena ħajkonna ħafna artikli interessanti, abbonaw fih, tistgħu tirċifuh b'xejn id-dar billi tibatulna email jew nkella aħjar li kieku taqrawh electronic. Kemm nagħtikom daqsxejn toma għandna lil Paul Zara ħajkompli jitkellem fuq Sajdon, ħajkompli bl-analiżi tiegħu u dis-sena ħaniċċelebraw il-100 sena mit-twelid ta' Andrea Camilleri. Ħanġu għas-suġġett tal-lum, mod ġenerali, biex niftaħ mod ġenerali, l-importanza tal-Bibja għal-Kattoliċi u l-Protestanti. Mela, għat-tnejn hija importanti, il-verb sar bniedem. L-ewwel kien verb, kien il-kelma u sar bniedem. Dik hija komuni kemm għall-Protestanti u kemm għall-Kattoliċi. Dwar il-qari tal-Bibja u il-Bibja fidejn in-nies, dik hija xi ħaġa differenti. Il-Protestanti jagħtu importanza iżjed. Ma' żmien din inbidlet anki fil-Kattoliċi u ħanaraw anki fit-taħdita tal-lum, ħanaraw żvilupp. Però fil-bidunet issa qed nitkellmu ħanitilqu fis-seklu 19 kif ġew l-Ingliżi ovvjament. U nibqgħu ġejna l-żminijietna. Jiġifieri il-bidunet, il-Protestanti kienu jagħmlu enfasi fuq il-qari tal-Bibja u l-importanza li l-Bibja tkun fidej in-nies. Issa, din kellha konsekwenzi pożittivi tagħha fosthom il-litterizmu. Biex nagħtikom eżempju estrem, ma ninsewx li l-iskjavi Amerikani, l-iskjavi tal-Amerika wkoll kienu kapaċi jaqraw għaliex kellhom jaqraw il-Bibja. Mela il-ħila tal-qari u l-kitba fost il-Protestanti kienet iżjed diffuża. Ma' żmien din inbidlet, ġifieri għall-ewwel il-Kattoliċi qalu le, qalu speċjalment il-Bibja mingħajr noti il-Knisja ma kienx tħallija, ma kienx tippermettiha. U iktar il-Bibja mingħajr spjegazzjoni. Ma ninsewx li Luteru beda bil-Bibja, l-insistenza tiegħu li l-Bibja bil-vernakolo, ġifieri bil-ilsim tal-post, biex mbagħad Gutenberg qabad il-Bibja u stampa bil-Ġermaniż. Fost il-Protestanti il-litterizmu kien diffuż. Mela dik mod ġenerali biex inżommuha f'moħħna għalkemm di ħadd inbidel u ħadd iżviluppa. Niġu għall-osservazzjonijiet storiċi,
dejjem qed nitkellmu fuq kif waslu l-Ingliżi ġew hawnhekk 1800 għaliex qelbu lill-Franċiżi, però damu sal-1814 biex jiddeċiedu hekk joqogħdux hawnhekk fil-fatt bit-Trattat ta' Pariġi. Dak iż-żmien, meta l-Ingliżi kienu għadhom ma ddeċidewx hekk joqogħdux hawn, kien ġa bdejna naraw attività tal-Protestanti f'Malta. 1809 ġonna l-ewwel attività. Hemm paper interessanti ta' Arthur Bornici, Protestant Propaganda in Malta, u tatina overview mill-bidu net tal-attività protestanta. Importanti ħafna u diħa narawha wkoll fl-iżvilupp ta' dawn iż-żminijiet li l-Ingliżi kontrarjament għall-Franċiżi tħabbew mal-Knisja, ma antagonizzawiex minkejja qed nitkellmu fuq gvern Protestant u l-Knisja, però raw is-saħħa tagħha. U sa ċertu punt anke kienu jużawha. Għandna aneddoti importanti li juru dan, il-gvernatur imur għal-Pontifikal San Ġwan. Jiġifieri bniedem Protestant imur għal-Pontifikat tal-Isqof. Mhux biss, imma ħadeħ kien iħalli s-sedja vojta li qed tirrappreżenta r-Reġina. Jiġifieri ara kemm kienu jirrispettawha. Għandna inċident interessanti ta' dak is-soldat li ma rridx jagħti s-salut festa Kattoliku, għaddew court martial. Ma ddiċ tiegħu. Jiġifieri bil-qies l-awtoritajiet Ingliżi mal-Knisja ma kienu jżommu relazzjoni tajba. Ma jfissirx li ma ħallewx l-attività tal-Protestanti, imma dejjem bil-qies għandna iżjed tard fis-seklu 19 għandna inċident fejn saħansitra ġew xi proseliti Protestanti li kienu insistenti ħafna u saħansitra l-gvernatur keċċihom mill-pajjiż. Is-seklu 19 ra ħafna faqar, però ra l-pesti, ġifieri għandna il-pesta tal-1813 għatlet 4,500 ruħ, mbagħad reġgħet ġiet il-kolera, il-litterizmu però minn 10% li kienu jisetgħu jaqraw dik tinbidel fl-aħħar tas-seklu mbagħad telha 23%. L-affarijiet issa nibdew narawhom jinbidlu wkoll. Min kien jaf jaqra l-Bibja ħajaqra bit-Taljan, aktarx kienet il-borgezija u ħataqra u kienet ħatkun bit-Taljan. Osservazzjonijiet importanti, daw għalija fil-fatt qed nitkellem ma' George li huwa lingwista, daw huma avvenimenti żgħar li fl-istorja tal-iżvilupp tal-Malti bħala lingwa moderna huma fundamentali. X'għamlu l-Protestanti għal-Malti għall-iskopijiet tagħhom biex ixerdu l-Bibja u r-reliġjon tagħhom. Però il-benefiċċju li ħamminnu l-Malti kien immens, fundamentali. U jien ngħid li kienu wisq importanti. Mela, ħanibdew. Fl-1815 ġiet il-Church Missionary Society u biex propju tiftaħ il-missjoni tagħha hawnhekk. Huma kellhom f'moħħhom li jittargetjaw lil Malta u l-Mediterran. Iktar importanti għal-Malti fl-1822 fetħu l-istamperija. Jekk taqraw l-artiklu tiegħi dwar Michelangelo Camilleri jien hemmhekk wieħed minnhom hemm lista tal-attivitajiet ta' din l-istamperija importanti. Mejn li kienu jħorġu kodba tal-Protestanti bil-Malti u anki bl-Arbi u bil-Grek u bħafna. Però minn hemmhekk ħarġu wkoll xi kodba oħra importanti bil-Malti, klandestinament, imma dik kienet stamperija importanti. U ġiet il-libertà tal-istampa 1839 fejn minkejja hemmhekk fejn il-Knisja ma ħadetx pjaċir, però minkejja dan il-Gvern Ingliż ħareġ bil-idea tal-libertà tal-istampa. Il-gazzetti bdew sena qabel 1838 ġabdew ġejn il-gazzetti. Anyway, u bat il-Knisja għamlet użu wkoll. Jiġifieri mbagħad kellna set ta' gazzetti pro-Kattoliċi, jew Maltin, jew mainly bit-Taljan. Mbagħad kien hemm dawk il-gazzetti Ingliżi u anki Protestanti.
Ma ninsewx li kien żmien ir-riżorġimentisti kienu hawnhekk li użaw il-ġurnaliżmu wkoll għall-iskopijiet tagħhom. Issa again, dik kienet biċċa għad miebsa għall-Knisja, għax ħafna mir-riżorġimentisti Taljani kienu antiklerikali. Il-Bibja bil-Malti mill-Protestanti xprunat lill-Kattoliċi biex joħorġu l-verżjoni tagħhom. U di dal li ħanaraw, dal iżvilupp li ħanaraw. Bis-saħħatek beda jinkiteb il-Malti, jiġi stampat bil-Malti u ġiet xprunata wkoll il-letteratura. Anki l-Knisja Kattolika viżavi il-Bibja u l-użu tal-Bibja kellha tbiddel l-attitudni tagħha u l-atteġġjament. Iżda ħanarawh ukoll. L-attività kif għattilkom tal-Protestanti favur il-Malti fis-seklu 19 plus ir-rikonoxxament tal-Malti fl-1934 għalija huma fundamentali. Li kieku ma seħħewx dawn iż-żewġ avvenimenti storiċi fl-iżvilupp tal-Malti naħseb illum kieku qed nitkellmu xi forma ta' Ingliż, laqqas xi forma ta' Taljan. Mela, x'inhuma l-vantaġġi għax aħna llum huma fuq it-tradutturi li jgħinu lill-Protestanti li tindieħes li tgħin li taħdem għall-Protestanti jew tindieħes magħhom. L-hawnhekk li titħallas ta' xogħolok u titħallas tajjeb. Għandna l-każ ta' Michelangelo Camilleri li ħadem fuq it-Testament il-ġdid li tawh 5 liri fix-xahar u fl-aħħar saħħa tawh bonus. Għandna il-każ ta' Giovanni Falzon jew John Falzon, din issa nibdew narawha l-ismijiet minn Taljan isir Ingliż. John Falzon li tagħna s-salmi fl-1926 saħan sitra tawh 10 liri. Ma ninsewx lil vassalli li il-Protestanti għalawh mill-qiegħan tal-faqar. Progress fil-karriera. Għandna l-każ ta' Leonardo Naudi li laħaq il-professur tal-kimika. Ma jfissirx li ma kienux kapaċi li daw laħqu għas sempliċiment kienu ħbieb tal-Protestanti, imma il-fatt li kienu magħhom ħenithom l-istess għal-vassalli. Ma kienx kapaċi jkun professur tal-Malti, imma il-fatt li kien ħbieb ta' John Huckam Frere, li John Huckam Frere kien b'saħħtu ħafna kemm dan Malta. Ma ninsewx li kien is-segretarju anki tal-Mażuni f'Malta, John Huckam Frere, kien b'saħħtu ħafna, l-affarijiet jgħinuk. Protezzjoni ġudizzjarja. U għandna l-każ ta' Michelangelo Camilleri. U hawnhekk permettu li ngħid storjella żgħira fuq Michelangelo Camilleri l-ewwel waħda. Da Michelangelo Camilleri għalija huwa bniedem ġenju, fil-fatt telaq minn Malta u għamil suċċess kbir. Da kien assis kattoliku li f'daqqa waħda qabżitlu u sar assis Anglikan. Li għamel huwa qabad ħarab lejn Ġibilta, ħamiju Armla Emanuela Fleri li kellha żewġ tfal, iżżewġu u ġew lura. L-eks Armla tagħha bi flus ta' Ingliżi, Kattoliċi Ingliżi, għamlitilha kawża il-qorti u rebħitilha it-tfal. U ġie l-marixxall għat-tfal. U dan Michelangelo Camilleri qabad li xkubetta u ħareġ għalih. Issa, dan suppost kellu jagħmel 20 jum fil-ħabs. Imma fil-fatt ma minhomx. Ġew mibdulin 200 tari ħallas multa. Issa biex inkunu għadna kollox, għax l-istorja tal-bniedem mhix ġdida, dejjem hemm ir-repetizzjonijiet. Dak iż-żmien l-isqof tal-Protestanti kien Tomlinson. Kienu għadhom kif għamlu djoċesi ġdida li kienet tinkludi Ġibilta u Malta għall-Mediterran. Da Tomlinson kien miżżewweġ lit-tifla ta' Patrick Stewart. U Patrick Stewart min kien? Kien il-gvernatur tal-pajjiż. U munsa għaqdu il-jigsaw puzzle intom, kif ċertu konnessjonijiet jistgħu jgħinuk. Hemm il-vantaġġi u hemm l-iżvantaġġi wkoll. L-iżvantaġġi huma l-iżolament, l-ostriċiżmu.
Leonardo Naudi li kien tabib bħalaxa għal-kemm huwa mill-belt, tilef il-pazjenti. Vassalli ma natax difna għal-kemm Vassalli ma natax difna kattolika ma nafux hekkux, ma nafux hekkux għax kien qed jaħdem l-ewwel qatt m'għandniex evidenza li sar protestant. M'għandniex evidenza li sar protestant. Jista' jkun li ma natax ukoll difna għax ma kienx miżżewweġ. Illum sirna nafuha ftit ta' snin ilu bis-saħħa ta' Mark Sammut, però konna nissuspettaw li dik ma kienx miżżewweġ u kellu 3 jew 4 tfal. 3 żgur u naħsbu li kellu ir-raba wieħed. Jista' jkun li l-kappillan ta' San Pawl il-Belt li kienet tagħmel fejn kien joqgħod tal-Pjetà kienet tagħmel parti minnu ma taħx ma millux id-difna ħabba fekk. Ma jista' jkun ukoll għax indies mal-protestanti. Fuq għal-issa daqshekk, aggressjoni. Kienet tfisser ukoll li jattakkawk. Għandna l-każ ta' Naudi f'Bormla u l-Belt. F'Bormla kien ma' Wilson. Wilson kien il-kap tal-Metodisti. Da mid-dera Bormla kellhom xi żona pastorali hemmhekk u qalaw xeba tal-Beati Pawli hemmhekk. Daw id-dettalji ħadthom mingħand David Aġus Muscat bil-ktieb ta' Panza Vecchia. Tista' tispiċċa bla xogħol ukoll it-tifel ta' Vassalli. Saver kellu jitlaq leb, ma setax sapporti l-persekuzzjoni. Għandna l-każ ta' Michael de Gabriele li ma kellu xogħol, kellu jitlaq lejn l-Ingilterra għax ma setax isib xogħol. Għandna l-każ però mhix traduttriċi ta' Marija Bonavija. Di kienet għalliema fi skola tal-gvern, kienet protestanta, kienet il-mara tal-avukat Bonavija tal-Belt u keċċewa. Di keċċewa fi żmien Panza Vecchia, meta Panza Vecchia kien Leo jew kien responsabbli mill-dana. Dat dettalja tieħu wkoll David Aġus Muscat fil-ktieb tiegħu. Pressjoni fuq dawk li tilqu biex jarburaw, ġifieri biex jirritornaw lejn il-fidi kattolika. U għandna l-każ ta' Morin, tal-patri ta' Morin, li għadla fejn imiet fiħdan il-Knisja Kattolika, u għandna l-każ ta' Leonardo Naudi. Leonardo Naudi reġa' mar fil-Knisja Kattolika. Mhux mingħajr prezz però. Ġifieri Leonardo Naudi once li reġa' mar fil-Knisja Kattolika ħallu jħallas prezz ukoll. L-Ingliżi mbagħad ukoll ma bdewx jafdaw. Imma għandna każ ukoll ta' bojkott, dan nirsqu lej viċin tagħna, il-każ ta' Karm Zammit, da qed nitkellmu fis-snin 80 tas-seklu li għadda, tas-seklu fejn l-laqda biblika dik li tal-Kattoliċi ġifieri kitbet fis-Sunday Times u qaltu isma' tixtrux il-Bibja ta' Karm Zammit li kienet tal-protestanti. Ma kienx faċli wkoll. Mela, biex nagħlaq l-introduzzjoni kien żmien ta' tensjoni biex tifmu daqsxejn it-tensjoni li kien hemm bejn iż-żewġ reliġjonijiet, speċjalment fl-ewwel nofs tas-seklu 19. Jien inqabbilha qishom iż-żewġ partiti li għandna bħalissa kif huma cutthroat għal xulxin. Kif huma lesti biex jisirqu n-nies ta' xulxin. U kif konna naraw ukoll nies prominenti faqqa diġà qegħdin fanatiċi fuq naħra u f'daqqa waħda nsibuhom fuq naħa l-oħra. L-istess dak iż-żmien. Kienu lesti ħin kollu għaddejjin biex jikkonvertu n-nies iż-żewġ naħat u għaddejjin ħin kollu bil-propaganda. Għandna l-każ ħelu ta' dan id-Dominikan Patrick Thomas Butler, jew aħjar Thomas Butler. Dan isemmih Franz Ċappara fil-biografija ta' Vassalli. Dan skont Ċappara jgħid li batuh il-propaganda fide propju biex jikkombatti l-mażunerija u l-protestantizmu. Però din jiena laqatni l-hawnhekk għax Dominikan, kont se nikteb xi artiklu għall-programm tal-festa ta' San Dominiku mbagħad ktibt fuq Serafin Zarb. Fil-fatt ktibt fuq Serafin Zarb. U bqajt nirriċerka insomma. U dan fil-fatt Butler ġi Malta
biex jistudja l-filosofija f'dik li kienet l-Università tad-Dominikani. Id-Dominikani l-Belt kellhom università. Hemm paper interessanti ta' Andrew Vella fuq dan is-suġġett. Da ġi jistudja il-filosofija, ġi uħmar ħafna drabi. Kien ibbażat ovvjament id-Dominikani l-Belt, però kien jaħdem ukoll jagħmel ix-xogħol pastorali tiegħu għand il-Ġiżwiti, kien jagħmel hemmhekk. Mhux tal-li ġiet, tal-li mbagħad kien beda jgħallem fl-Università tad-Dominikani l-Belt. Jifieri da hawnhekk. Mid-dera l-prietki tiegħu kienu powerful u b'saħħithom. At one point ukoll lilu u lil Panza Vecchia ġew ippreżentati biex kunu lecturers l-Università u l-Gvernatur għallhom le. Il-każ ta' Thomas Butler biex ngħidilkom il-tensjoni li kien hemm. Dan kellu żewġ inċidenti, kellu soldat fi Corpus Christi daħal biex jetta parsiqer imma fil-fatt ħareġ il-bajonetta biex itijielu. Mid-dera ma laħaqx tajjelu. U l-oħra kienet ta' Wilson, ġasad mejn darbora, il-kap tal-Metodisti li daħallu propju fuq il-Knisja biex imerieħ. Jibqajt nirriċerka fuq dan Butler u jinxattilkom nis prominenti fuq naħa, jkunu fuq naħa u mbagħad isiru. U da Butler wieħed minnhom. Meta jiena komunikajt mad-Dominikani tal-Irlanda biex nsaqsi minnu u fuq. L-uniku ħaġa li tawni kienet ittra handwritten tiegħu jitlobhom jerġa' jsir Dominikan. Ivi dam b'xi mod spiċċa minn Dominikan. Erġajt fittixt iktar fittixt u sibt li da spiċċa lecturer f'Università tal-Anglikani. Jiġifieri minnaħa minn dik il-forza kollha spiċċa n-naħa l-oħra. In-nuqqas ta' rispett kien minn iż-żewġ naħat, għandna l-każ ta' James Richardson tal-Harlequin li weħel libel għaliex l-Ingliżi fil-liġi tal-libertà tal-istampa tal-1839 għalu tistgħu tgħidu li tridu, però hemm il-libel. Però ma tistgħux toffendu l-reliġjon Kattolika, ir-reliġjon Protestanta u r-Reġina. U da Harlequin sfidhom, però l-awtoritajiet ħaduh il-qorti. U fil-fatt weħel multa. Kemm nuqqas ta' rispett bejn tnejn, orajt kemm sproporzjonat kien hemm iżjed Kattoliċi u ftit u inqas Protestanti, però anki l-Protestanti kellhom pereżempju l-kelma Popish u Romish bħala disprezz kienu jużawha ħafna. Mela, niġu għas-suġġett tagħna tal-lum li huma t-tradutturi li nafu li ħadmu għall-Protestanti. Tajjeb li nagħtu il-kredit il-minħaqqu, ħafna minn dax-xogħol għamlu Karm Sant u ħafna mill-informazzjoni li ġibta minn hemmhekk. Jiena laħħamt dak li sibtu ukoll. Nibdew bl-ewwel wieħed, Leonardo Naudi ġie semmejnieh, kien bniedem ambivalenti, hawnhekk nista' ngħidilkom ukoll storjella fuqu. Dan ġi wieħed Assis Ġermaniż li kien ludi u sar Protestant u ma kienx jitlef mument biex jagħmel il-propaganda protestanta insomma. Għalli l-Ingliżi għallhom isma' daqgħodu attenti minnu dak Leonardo Naudi. Għaliex dak Leonardo Naudi l-għonet iżżewweġ mititlu l-mara u beda joħroġ ma' waħda Skoċċiża, it-tieni mara. Għallhom isma' dak għodu attenti minnu. Għaliex filgħodu l-ħadd filgħodu qed joħodha il-quddiesa għand il-Kattoliċi u jgħidilhom qed nallima biex issir Kattolika. U wara nofsinhar qed imur il-Bible Circle tal-Protestanti. Din hija jekk għandkom il-Malti ta' darba jien fuq Wolf dan il-Protestant, però is-silta li qed nirreferija tiġi propju wara dik li ppubblikajt hemmhekk. Mela, Leonardo Naudi minn tal-ewwel li stieden il-Protestanti għallhom ejjew ħalli tilħqu l-East, tilħqu l-Mediterran, kien minn tal-ewwel li beda jġib il-Bibji bit-Taljan, tagħna ħafna traduzzjonijiet imma ma nafux li huma tiegħu, ħlif li nafu li tagħna l-Vanġelu ta' San Ġwan u tagħna wkoll ktieb il-qari
fuq bosta ħwejjeġ minn kodba kattoliċi li fiħan inem disa salmi. Dak huwa Leonardo Naudi. Hemm ktieb ta' Rogerello l-Mikallef, ħareġ ftit qabel il-miliet, interessantissimu, xi 30% minnu dwar l-attività tal-Protestanti f'Malta. Jina rajtu vera interessanti ħafna. Giuseppe Cannolo, da kien bniedem eċċentriku, da aktarx bis-saħħa ta' Leonardo Naudi, resaq lejn il-Protestanti. Da kien interpretu tal-iskjavi. Aktarx li studja l-arbi taħt Dun Giuseppe Calleja tal-Imdina. Da Dun Giuseppe Calleja kien importanti, l-għonet il-Knisja Kattolika f'Malta kienet tagħti importanza lill-arbi biex tagħmel il-missjonijiet tagħha fin-Nord Afrika. Mela, Dun Giuseppe Calleja aktarx li għallem l-arbi wkoll lill-vassalli. Il-weġġa ta' vassalli kienet meta kien hawn il-Franċiżi miet Dun Giuseppe Calleja u pretenda li l-Franċiżi ħajamlu lilu u mamluħx. Anyway, dak suġġett ieħor. Cannolo beda jaħdem qabel vassalli, aktarx fuq rakkomandazzjoni ta' Leonardo Naudi, ħadem ħafna l-Protestanti pubblikaw l-Vanġelu ta' San Ġwan fl-1822. Umbagħad hemm manuskritt ta' wieħed ċertu Giuseppe Grima, hemm teżi tal-Malti fuq u dan li jagħmel il-korrezzjoni ta' dan il-Vanġelu, il-korrezzjoni della traduzzjoni Maltese u fil-fatt hija ta' il-korrezzjoni hija ta' Cannolo. Kien eċċentriku, kien isin skont Schlins kienu jgħidulu l-Peppu, kien isin l-snin, il-skiken, sorry, biex taqqat anki l-mara tiegħu kellha problemi mentali. Baqa' kattolku sal-aħħar għaliex nafu bis-saħħa ta' Ganado, Albert Ganado, li dan indifen fiċ-ċimiterju li m'għadux jeżisti tal-Furjana. U issa niġu għal dak li għalija u naħseb għal ħafna u l-akbar Malti li qatra dan in-nazzjon. Mnuni nistudja kemm nistudja l-istorja ta' pajjiżna ma nistax nara bniedem akbar minn Michele Anton Vassalli. Da li tagħna kollox u miet fil-faqar. Ma temlu għandhom li da kien tanti ħobbu. Jekk taqraw l-istedina, per eżempju, jekk taqraw l-introduzzjoni tal-leksikon. Kien iħobbu, kien verament iħobbu. Kien traduttur tajjeb, minkejja li ma kienx jemmen fit-traduzzjoni. Kien jgħid il-Malti mhux tajjeb għat-traduzzjoni. Ma dana kollu, tana l-atti tal-Apostli, l-Evanġelju u l-atti tal-Apostli, skont Karm Sant, il-Biblista u l-istoriku ta' traduzzjoni Karm Sant, li hija fundamentali. U mhux ċajta fundamentali. Dan influenza lil Sajdon f'analiżi li jagħmel il-Biblista ta' żmienna, Pawlu Xiberras, dan ra li kemm f'dak li huwa sintassi u anki f'dak li huwa lessiku, Vassalli influenza lil Sajdon. Ħanamlu ċara. Sajdon kienu ħobbu Vassalli. F'paper fil-50s qal li dan huwa l-akbar lessikografu li qatra pajjiżna. Tana ħafna Vassalli, però żewġ biċċiet biss nafu li tiegħu. L-Evanġelju u l-Atti tal-Apostli u l-istorja tas-Sultan Ċilu. Li sa ċertu punt laqqas hija traduzzjoni, hija adattament. Għax huwa ħafna biċċiet. Anyway, ħafna xitajt fuq Vassalli, l-aħħar ħaġa li ħanajt huwa li il-Protestanti impjegawh biex jaqalaw il-kannolo, fil-fatt iġġieldu u tlewmu, u inċidentalment waħda mit-tajjira li qallu kannolo kien propju bis-sitwazzjoni non matrimonjali tiegħu, speċi ġibidlu l-attenzjoni. Imma
kannolo fil-fatt baqa anki wara Vassalli. Anzi, ma tantx domtu Vassallira. Michelangelo Camilleri, diġa semmejnieh, Michelangelo għalija, mela, Vassalli kellu 3 uliet, 2 minnhom kienu tradutturi u stampaturi, però ma nafux x'għamlu. Ma nafux x'għamlu, nafu li kienu jaħdmu għal protestanti, però biċċiet tagħhom li nistgħu ngħidu huma ta' Grabil, jew ta' Saver jew ta' ieħor, ma nafux. Għalija Michelangelo Camilleri huwa ibn Vassalli f'dik li hija traduzzjoni. Kien bniedem bravissimu, bniedem li bimli b'enerġija, hemm ħafna similaritajiet bejnu u Vassalli. Kemm ngħidilkom fuq il-ħajja ta' Michelangelo Camilleri, da kien kif għattilkom huwa assis kattoliku, beda assis kattoliku, kien jemmen fl-edukazzjoni tal-poplu, fetaħ skola l-Birgun, fil-ħodu u fil-għaxija. U il-language of instruction, il-lingwa tat-talim, kienet il-Malti. U dik kienet skola importantissima, imma kif għattilkom di qabżitlu, da mid-dera ma setax jikkopja biċ-ċelebat, għaliex fil-fatt baqa' assis u bat imma assis Anglikan u żewweġ. Kien bravu, għamel suċċess kbir barra minn Malta, il-protestanti raw il-potenzjal tiegħu batuh South Africa, batuh ħafna bnadi, għal 40 sena kien jieħu ħsieb l-Anglo-Continental Society fl-Italja għax hu baqa' b'saħħtu fit-Taljan. Il-traduzzjoni tiegħu il-ktieb il-Book of Common Prayers ma bit-Taljan Libro delle Preghiere Comuni, il-Oxford University Press sal-1929 kienet għadha qed tistampah qed tagħtina edizzjoni tiegħu. Bħala traduttur tagħna qabad għalhekk kattilkom huwa ibn Vassalli f'dik il-traduzzjoni, qabad il-Vanġeli ta' Vassalli u Latti u r-Revedijom u għaleb il-komplement tat testament il-ġdid u hemmhekk lesta it-testament il-ġdid. Da għax l-Ingliżi riedu, da vvinta wkoll grammatika Ingliżata. Fil-fatt anki taraw it-title ġdida bil-ġej kif namlu bħal Joe, bħal Jealousy, kienet Ingliżata. Tana is-salmi ta' David li skont Sajdon għalibhom direttament mill-ludi, però ma tantx faħru x-xogħol. Sajdon ma faħħarx ix-xogħol ta' Michelangelo Camilleri. Damel suċċess kbir, dam żmien twil kappillan ġo parroċċa l-Ingilterra, kien meqjus u kien point of reference. At one point kien ukoll ħareġ gazzetta jisimha l-Indikatore Religjoso. Incidentalment ftit qabel ma telaq minn Malta u mititlu Emanuela Freri f'inċident u mbagħad telaq mid-dera telaq u ma raġax ġi lura. Mela, Paolo Bonavia. Paolo Bonavia fil-verità li għamel tagħna dawn it-tliet Vanġeli, ċoe tagħna l-San Matteo, l-Atti tal-Apostli u anki dak ta' San Ġwan. Però fil-verità da li għamel qabad dak li għamel Michelangelo Camilleri 30 sena qabel u speċju Amerije. Kien għadu ħaj Michelangelo Camilleri u għenu bil-korrespondenza għenu u koll. Però interessantissimu da Paolo Bonavia huwa da qaleb is-serb tal-bronz. Dan huwa religious tract, da l-protestanti kienu jħobbu jħorġu daw il-religious tract, is-serb tal-bronz. Is-serb tal-bronz kif nafuh fil-Deuteronomju. Issa Arnold Cassola fil-ktib tiegħu Lost Newspapers of the 19th Century da jelenka bħala gazzetta li nintilfet. Issa di verament intilfax għax provajt il-fiċċa kullu kien fejn stajt immur ma nistax insib kopja tagħha. Jien il-punt tiegħi huwa ma nafx kemm hija gazzetta, ma hekk iridu nsejħlu gazzetta hija gazzetta. Imma fil-fatt huwa trattat reliġjuż, is-serb tal-bronz kien u fil-fatt ħareġ darba biss, which
li tagħmel ukoll dik li ma kienx gazzetta. Dan Paolo Bonavia kien stampatur innifsu fil-fatt is-serb tal-bronz ħarġu hu stess istampaħu il-belt. Kien traduttur klandestin, ovvjament, ma setax. Ġi rakkomandat biex jisbulu forsi ġob, ovvjament, kien tbati. U tħarreġ fil-Protestant College ta' San Ġiljan. Dija storja interessanti tal-Protestant College, ma nistax nidħol hawnhekk, dal-Protestanti għal ftit żmien kellhom kulleġġ dik li ngħidu llum Old College Street ta' Sliema, hemmhekk kienu jħarġu ex-assisin kattoliċi li kienu jiġu mill-Italja u jħarġuhom f'dan il-kulleġġ. Turin il-ħin diġà. Sorry. Ma ħanaqta. Anyway, mbagħad kellu jala, dal-kulleġġ kellu jala. Mela, niġu għal Giovanni Falzon ġi semmejnieh, dan tħarreġ Firenze, at one point batu ħanki Nord Afrika biex fost il-Maltin, qaleb il-salmi, kien daqsxejn paċenzjuż da, ħarġu fl-1926. Meta fl-1924 kellna l-ortografija. Ma nafx għaliex ma stenniex, kien naqgħin paċenzjuż. Aktarx li konsulta il-xogħol ukoll ta' Camilleri, u ukoll qaleb il-Evanġel ukoll ta' San Luqa u litra l-Lut, u aktarx li uża wkoll il-Bibja ta' Giovanni Diodati li kien Kalvinista. 1926, kemm nagħlaq dan is-suġġett daw għamlu 2000 kopja. Il-ritratt li qed taraw dik hija kopja li hemm fil-Melitenzja, dik ħatta mill-ktieb hemm kopja il-Melitenzja tal-Università, dik ħatta minn hemmhekk. 1926. U hawnhekk tiġi dik li jien qed insejħilha l-iżvolta Kattolika. X'inhi din l-iżvolta Kattolika? Jien għattilkom mill-bidunet li l-Protestanti xprunaw, ippuxjaw, ħajru lill-Kattoliċi jagħmlu l-Bibja bil-Malti huma wkoll. U wasalna f'dan il-punt. Dan jirrakkonta ħsant fejn jgħid li kienu tlieta min-nies Sajdon, Alfons Maria Gallia u Pietru Paul Grima li qalu isma' wasal iż-żmien li nagħmlu l-Bibja sħiħa bil-Malti. U kulħadd il-biċċiet tiegħu. Alfons Maria Gallia u Pietru Paul Grima ma kinux jafu il-lingwi oriġinali u qalbuhom mill-Latin. Sajdon li kellu l-kompitu li jibda beda mill-bidu mill-lingwi oriġinali, b'xi wasal fejn il-biċċiet l-oħra u baqa' għaddej, injora x-xogħol li sar, da Sajdon għamel biċċa xogħol tajba, kbira, mhux biss, imma kien joħroġ ktieb minn butu. Jiena għalija din hija l-iżvolta Kattolika fejn għall-ewwel darba iddeċidejna li jkollna l-Bibja sħiħa bil-Malti. Imma kif wasalna l hawnhekk għal dal-punt? Issa hawnhekk qed inkun selettiv. Tinsewx li l-suġġett tal-lum huwa l-Bibja, il-traduzzjoni tal-Bibja. Ma nistax nidħol feli oħra, għalkemm ħansemmi xi affarijiet oħra. Mela, kif wasalna saw? Fej Maltin oħrajn bdew jaqilbu huma għandna l-każ ta' Fortunato Panzavecchia li qaleb is-salmi, ma nafx għaliex qatt ma ppubblikhom, kien bis-saħħa ta' Reinhold Konzi li fi żmienna qalibhom fi ktieb Ġermaniż. Għandna Richard Taylor li tagħna żewġ settijiet ta' salmi, wieħed minnhom aktarx li plaġġjarizza ta' Camilleri. Mela issa filli nibżaw mill-protestanti, imma issa mhux tal-li qed nieħdu mant il-protestanti, għax fil-fatt naraw ħafna semblanzi ma ta' Camilleri, ta' Richard, tagħna żew settijiet ta'. Mbagħad għandna il-Giuseppe Muscat Azzuppardi, li tagħna l-Evanġelji u l-Atti tal-Apostli, li skont Sajdon kienet traduzzjoni tajba ħafna. U bat għanna l-Dun George Preka. Dun George Preka kien jimxi bil-biċċiet, kien jaqleb is-siltiet, kien jaqlibhom hu, kien jew jaqlibhom hu biex jgħallem fuq is-silta tal-Bibja. Jew kien juża propju ta' Giuseppe
Muska ta' Zoppardi. Il-idea ta' Don George torbot ma tal-protestanti tallem għabbażi tal-Bibja. Ġifieri araw l-iżvilupp mill-bidu tas-seklu 19 u s-sawnek Don George qed nitkellmu il-bidu tas-seklu 20. Mbagħad għandna l-Don Carlo Cortis li tagħna l-ktieb ta' Rut mill-Ebrajk. Però anke l-Knisja Kattolika għattilkom bidlet il-fema tagħha. Kien hemm il-Papa Leon li bħalissa qed jissemma ħafna il-Papa Leon 13 li propju waqqaf din il-Repubblika, il-Kommissjoni Repubblika li mbagħad il-Papa ta' waraħ minna beda jagħti id-degrees beda jagħmlu l-korsijiet fil-Kodba Mqazza u joħorġu id-degrees minn hemm. Il-Papa Piju 10 waqqaf l-Istitut Bibliku. Mbagħad niġu għall-1915 biex fil-Fakultà tat-Teoloġija fl-Università ta' Malta jinfetaħ id-Dipartiment tal-Istudji tal-Kodba Mqazza. Imma dan aħna x'interessana? Għaliex fil-fatt il-frott beda ġej lejn Malta. Għandna lil Michiel Gonzi li fl-1908 għaddes, nitnoqgħod attent kif nitkellem fuq Gonzi, nkun preċiż, għaxaw Sergio. 1908 għaddes u mar jistudja l-liġi kanonika Ruma. Imma, mudiment li kien Ruma, kien għadu kif fetaħ l-Istitut Bibliku. Għal ħan istudja u koll, daħal jistudja l-Kodba Mqazza. U bat għanna fl-Istitut Bibliku u koll l-Sajdon li ġab il-licenzjat. Warajħ kien mar Don Karm Sant u koll studja l-Istitut Bibliku. Min dik il-Kummissjoni semmejtilkom il-Repubblika, għanna l-Serafin Zarb li ġab l-ewwel dottorat fil-Kodba Mqazza. Beda ġej il-frott ta' dan kollu. Għaneddu żgħir dan Gonzi sar isqof ta' Għawdex, u ovvjament il-katedra saret vojta, laħaq ġi Sajdon u pretenda li jidħol minn floku ħadlu postu Daniel Kallus. Daniel Kallus huwa dak id-Dominikan li mbagħad għamel karriera jgħallem il-filosofija Oxford, għamel ftit snin u mbagħad reġgħet infetħet. U wieħed mill-contenders kien hemm tnejn, kien Carlo Cortis u Sajdon, u ħada Sajdon. Issa jiena għax is-suġġett huwa fuq it-traduzzjoni tal-Bibja. Imma kien hemm ħafna konsegwenzi pożittivi. Jifieri ma semmejtx l-għexieren il-biċċiet ta' traduzzjoni reliġjużi. Eżempju, ma semmejtx li Ludovico Mifsud Tommasi li tagħna ktib sħiħ ta' Kant in-nijiet maqlubin mill-Latin, jew kella dak id-Dominikan x'Kembri li tagħna it-tridu tal-ġimgħa l-kbira. Jifieri dak kien hemm effetti pożittivi importanti. Biex tkunu tafu dwar dan, hemm paper interessanti ta' Pawlu Xiberras, The Tradition of Religious Translation in Malta, li deret fil-Melita Teoloġika. Waħda mill-konsekwenzi pożittivi kienet anki fit-traduzzjoni letterarja. U jien nsemmi tnejn, dejjem qed inkun selettiv. Għandna il-każ ta' Jane Onofrio li qalbet il-Boccaccio mit-Taljan u ħasbu li huwa l-Arbi, din hija riċerka ta' Giovanni Bonello. U għandna l-każ ta' Eduardo Kakija li qaleb mill-Portugiż għal Malti Predato de Amor. Dak kien hemm professur Portugiż li rrid din il-poeżija tinqaleb fil-lingwi kollha tad-dinja. Il-punt huwa issa il-frott beda ġej u dawn ma tangible result ta' dak li tal-effett jien nemmen li bdiet brimja żgħira tal-protestanti u wasalna hawnhekk. Issa ħankomplu bis-suġġett tagħna, jiġifieri it-tradutturi 5 minuti, ma mhux sendu miżjed. It-tradutturi, tliet tradutturi biss jonos.
Mela, Giuseppe Morin u Michael De Gabriele ma tawna xej speċjali, ix-xogħol tagħhom ma kienx tajjeb. Il-każ ta' Michael De Gabriele semmejtu diġà, nsemmejtu għaliex propju kien ma setax isib ġob għal dan kollu mar mal-protestanti, mhux se naħli żmien. At one point il-protestanti talbu il-parir ta' May Butcher fuq ix-xogħol ta' Morin u Michael De Gabriele, għaltilhom le x-xogħol tagħhom it's not up to scratch. U ħadu l-parir tagħha. Mhux se nidħol minni May Butcher kienet tħobb il-Malti, kienet protestanta u għalhekk ikkonsultawha. Imma kellha moħħ miftuħ. Qiltilhom isma', qiltilhom għax ma taqbtux l-Evanġelju ta' Dum Pietru Pawl Grima u tużaw lilu. Qiltilhom jien lest li naddattaħ li nużaw l-ortografija tal-Għaqda għaliex ma nafx għaliex Alfons Maria Gallia u Pietru Pawl Grima ma użawx l-ortografija minn kelli ħarġu qed nitkellmu wara l-1926. Alfons Maria Gallia kien qal li minħabba li kien xjafu allura ma kienx baqgħu żmien għal biex jitgħallem l-ortografija saba' diffiċli biex jitraduċ biex juża s-sistema tal-Għaqda ħalli jkun jista' juża għal. Thank you, Daniel. Għal ħanibqa' saħajtu kollha nuża sistema qadima tal-ortografija. Imma mhux ħan nuża sistema ġdida minn kejja li nappoġġja. Nappoġġja. Se fil-każ ta' Pietru Pawl Grima m'iniex ċert, imma interessanti li wieħed ifittex għaliex. Daniel għadu kif ħareġ ktieb interessanti dwar l-istorja tal-Għaqda. Imma nafu li kienet normali, laqqas membri tal-Għaqda kollha ma kienu. Infatti Dum Pietru Pawl Grima kien membru tal-Għaqda, jiġifieri Pero anki ektaraw anki hemmhekk tagħti daqqatajn mill-ewwel kien jikteb u kien ma laqgħa ma kienx bħal ħafna oħrajn. Kellhom ix-xogħol tat-tipografija lesta, tarġa' tibda mill-bidu. Anyway, May Butcher offritilhom u bdiet fil-fatt bil-Evanġelju ta' San Luqa biex tadatta l-ortografija tal-Għaqda. Dak il-proġett ma naf fiex wasal, però issa nnotaw li iċ-ċirku dar kompletament ġissa il-protestanti qed jieħdu mant il-kattoliċi. Però ma nafx kif spiċċa dak il-proġett. Niġu għal żminijietna, niġu għal Karm Zammida huwa każ interessantissimu dan kien wieħed minn dawk l-intellettwali laburisti attivi ħafna fil-Partit Laburista, ħafna mill-informazzjoni fil-fatt li Franz Gallia, l-istoriku tal-Partit Laburista, kien viċin dik il-klikka ta' Giuseppe Orlando l-oħrajn. Kellu karigi anki fil-Partit Laburista, kontesta l-elezzjonijiet ħafna drabi ma bla suċċess. Fl-1980, ġifieri issa ġejna viċin tagħna sewwa, dan qaleb il-King James mill-Ingliż għal-Malti, dam 17-il sena jaqliba. U bat fl-1983 reġa ħareġ edizzjoni oħra. Din hija l-ewwel Bibbja bil-Malti volum wieħed fi ktieb wieħed. Il-Kattoliċi kellhom jistennew sal-1984 biex ikollhom il-Bibbja volum wieħed. In the meantime kenna ta' Sajdon, it-tieni edizzjoni ta' Sajdon, imma ħarġet fi 3 volumi, wieħed fl-1977, liħor fl-1982 u liħor fl-1990. Jifieri ħarġet fi 3 volumi. Jifieri dan kien first. To be fair, il-Bibbja Protestanta hija irqaq mill-Bibbja Kattolika, għax ovvjament hemm xi kotba ma mhux inklużi. Pereżempju, fil-każ fit-Testament il-ġdid m'għandhomx littra ta' San Ġabru. Mbagħad da semmejnieh diġà dwar il-bojkott li kien hemm li l-ħiel tiegħu jagħtihulna Monsiur Lawrence Kakija li qabeż għalih. Dan mbagħad beda Monsiur Lawrence Kakija qabeż għalih u kien jikteb favorih għal 18-il sena wara il-Konċilju Vatikan II. Daw l-affarijiet ma jsirux. Karm Zammid hemm paper ta' wieħed ċertu Abela, biblista Abela li qabbel xogħlu ma ta' Sajdon u jidher li ma għamilx xogħol ħażin. Niftakru kont żgħir fuq
white, kienu daw servizz fl-aħbarijiet, u appuntu kien qal, u l-poplu Malti jistenna, u l-poplu Malti jistennax, rrid li jkun hemm bibja sħiħa. Wasalt fit-tmiem imma huwa dovorus li ngħid is-sorsi, uħud mis-sorsi li użajt, semmejt il-Karm Sant, dik huwa Bible Translation and Language hija propju l-papers kollha ta' Sant, il-Fakultà tat-Teoloġija qilbuhom kollha bl-Ingliż, jien għandi bil-Malti, dawk għamilhom nofshom bil-Malti. Nirrakkomanda dak il-ktieb ta' Rogerello l-Mikallef huwa xogħol imma interessantissimu il-Vassalli. X'naqbad ngħidilkom. Aqrawh. Hemm il-ktieb ta' David Aġus Muscat interessanti. Fuq il-passi ta' Vassalli hemm ħafna fuq Leonardo Nardi, hemm fuq Vassalli, hemm fuq it-tilwima li ktibt jien dwar li kellu kannolo ma' Vassalli, hemm il-ktieb ta' Karmel Bezzina però da mhux kollox, konsultajt ħafna affarijiet oħra. Nispera li għoġbitkom dak kollu li kelli xi ngħid. Leżat. Aħna suppost għandna ta' seba, ma nissugraw, ġifieri ngħidu għandna 10 minuti, kwarta massimu, mistoqsijiet, interventi. Kif jiġu jkeċċuna nħilqu. Nixtieq ngħid ħaġa, għax fil-kuntest kollu li qed tiġi tradotta l-Bibbja bil-Malti fejn jitlu l-Kattoliċi. Il-Knisja xorta baqgħet tuża il-verżjoni bil-Latin. Sal-Konċilju Vatikan II, jiġifieri inkar fatt li Sajdon eleba fil-Malti. Ma mbagħad fit-talb Ma kienx ħajkollu aċċess għal ġifieri min irid jaqra il-Sajdon, irid jaqra individwalment imma mhux fil- Il-mużew mbagħad. U din Mill-ewwel ħaduh, li Sajdon mill-ewwel ippatronizzaw. U din hija xi ħaġa tipika biex noħorġu l-barra minn Malta. Pereżempju, waqt it-traduzzjoni tiegħi ta' Flaubert, int qajt ma' episodju li fakkarni dak li konna niddiskutu. Fejn l-ispeċjali huwa antiklerikali. U il-kurat, l-ispeċjali hija l-kurat illi l-Kattoliċi ma jaqrawix il-Bibja, għax il-Knisja ma tinkoraġġaxx li tiġi tradotta. Ma imbidlet. Ma żmien. Ġifieri flejtin. Ekku. Fi żmien Napoleon it-Tielet. Ġifieri xi ħaġa li kienet universali fil-kuntest tal-Knisja mhux ġast. Però anke Knisja mbagħad bidlet illum. Ħanajdlek ma semmejtx għax il-ħin qed jafas il-Ġerardu Paris. Jiġi wara, ġiġi fis-snin 30 wara dan dik li ngħid l-isvolta. Ġerardu Paris qaleb il-Bibja u l-Evanġelji għamilhom pocket size. U għamel xi 60,000 da. Jiġifieri mbagħad il-Bibja altru l-ġiet fl-idejn, ġifieri daw mbagħad fis-snin 30 l-Evanġelju ta' Paris għamilhom pocket size apposta biex iqassam, ġifieri kien hemm shift kbira. Denni. Semmejt traduttur li ippubblika xi verżjoni mill-Bibja l-Nofsija laqas parti minnha fl-1926. U semmejt li nseqpaw minnu xi ħaġa. Le, f'1926 is-salmi ta' Giovanni Falzon. Sewwa, issa da Giovanni Falzon u semma xek li ma kienx adotta l-ortografija tal-aqda. Susi? Fejn kien semmija u kien kiteb x'imkien li. Jien Sant jgħid li kien konxju li kien hemm u ma kien impaċenzjuż. U anke naħseb nistgħu mhux ħanejt dak li ħajt mhux Vanġelu, però il-fatt li t-tarif ġie ppubblikat l-8 Novembru tal-1920 u l-ktib li ħorġi ppubblikat fl-1926 jista' jkollu wkoll ma kienx hemm biżżejjed ċans. Hija li hekk naħseb. Però Giovanni Falzon jew John Falzon x'tistgħu ssibuh John Falzon jekk tmorru tfittxuh fil-dana. Kien konxju u xtaq jużah. Ma naħseb jien ma biex tagħlem sistema ġdida fil qed tikteb mod tiegħek u fil-tbiddel mhux biss l-alfabet imma l-ortografija ta' kif qed tikteb, jiġifieri jista' jkun li minħabba kien hemm kittieba li saħan 16 snin wara baqgħu jiktbu b'mod antik aħseb wara li f'sena u ftit ma setax ikollu bżejjed biex jitgħallem l-ortografija ġdida. Forsi seta' jibżgħu kollu r-rispons tal-pubbliku.
kellek nies bħal Cremona li baqgħu jippubblikaw sal-1929 pereżempju ippubblika Manual of Modern Orthography bl-ortografija l-qadima. Cremona. Cremona. Għaxu li l-Malti l-ewwel tidħol fl-iskejjel imbagħad l-ortografija l-ewwel tidħol fl-iskejjel imbagħad. Jiġifieri eżatt ma nkun ir-rispons tagħna. Dunkarmle, Dunkarmle l-ewwel qeleb. Ija? Storja żgħira dwar it-traduzzjoni ta' Karl Zammit. Iva? Però qabel naħseb li taħdita interessanti bħal din nista' tkun ħafna aktar reklamata biex jisemgħu aktar nies. Għaliex ħassra li taħdita ta' dik il-kwalità semgħu 50 ruħ. Ma Qed nirrekordjaw saħal nitfawha fuq il-min. Il-traduzzjoni ta' Karl Zammit ovvjament hija maħuda mill-verżjoni awtorizzata il-King James. U allura ma fiex l-apokrifa tat-testament il-qadim, hemm seba' kodba bħal Makabe, eċetera. Mhux ġabru fit-testament il-ġdid, ovvjament hija parti dak m'hemmx differenza bejn il-kattoliċi. Jitilli hemm nieqes ta' fil. Nafx il-ngħid. Oh, Ma tiċċekkja li jekk trid 27 ktieb fit-testament il-ġdid tal-Protestanti tal-Kattoliċi. Ara x'hemm nieqes? Huwa l-istess. Seba' kodba tal-apokrifa fit-testament il-qadim. All right, okay. Mela, din il-Biblia ta' Karl Zammit kienet lesta ħabta tal-1980 Trinitarian Bible Society l-Ingilterra. Pero ma kellhomx permess li tiġi Malta. Pero ġabuha Malta protestanti. Ġo bombers tal-Air Force Ingliża. U ti għaliex ma kellhomx permess? Minħabba nimmaġina jien l-isqof ta' Malta sab xi oġġezzjonijiet li ma setawx jimportaw. Però dak huwa xorta permezz ta' ħbieb protestanti fil-Royal Air Force u dak huwa fil-Commerce Ingliżi. Interessanti di. Nafa. U skużani jekk kont żbaljat, ma jkont minn għalli anki fil. Nafa tru nies li attwalment kienu jaħdmu mal-militari Ingliż. All right, okay. All right. Interessanti. Għajdi, Simon. Dwar l-ukatija. Dak li jiena rajt, imma l-importanza għasik is-sors fej għamil dik il-poezija bil-Portugiż. Għax jiena ximkien rajt, ma sax niftakar maħħax nota, illi hu għalek ukoll dwar l-ukatija għalek għal-Malti l-iktar ktieb famusa u ġifiri fil-Portugiż. Jista' jkun li dil-poezija qiegħda f'dak il-ktieb. Dik-ktieb. Mur Google Books għamel dak bil-Portugiż u ssib il-ktieb kollu u mbagħad issib il-verżjoni Maltija. Ma nafx ngħid. Jew għandi x'imkien, imma dan huwa proġett ta' wieħed Portugiż. Rid jiċċelebra propju l-awtur ta' din. Kamox. Jekk tagħmel ismu dan, issibu fuq Google Books. U ssib il-ktieb kollu anzi, jiġifieri mhux biss ta' dwar Dukakija. Inti ma tafx ġifieri inti għadek ma tafx jekk dan dwar Dukakija ma tradus dik il-poeżija biss jew il-ktieb kollu. Insejt, Simon, ngħidlek il-verità insejt. Għax rid nagħti biss eżempju però nagħmlu dwar Dukakija qaleb ħafna affarijiet oħra wkoll, imma di tal-Portugiż għajdli. Don George, minn ma lingwa kien jifferuġi fil-tiet mill-Bibja? Jien naħseb l-Italjan ma rriċerkajtix. Susi? Taħseb mill-Vulgata? Ma nafx, skużawni ma dik ma. U għaxħana jgħidlek il-verità, fittix bċejjeċ ta' Don George, biċċiet maqlubin, u staqsejt, u ma stajċ insib, però kont naf li kien jaqleb, u kont naf ukoll li uża il-Bibja, l-Evanġelji ta' u l-atti ta' posti ta' Giuseppe Muscat Zoppardi. Meta mqabbel ma' Sajton Karl Zammit jidher li għandu livell tajjeb. X'metrika tuża fis-sens ta'
Però da hemm analiżi ta' wieħed ċertu għabela. U analiżi estentiva, ġifieri, u ħabbiċċiet. U m'għandux kummenti pjuttost qal li għamel biċċa xogħol tajba. Issa vera għandu dak id-difett. Dak jibqa' difett li inti ma titraduċix mill-oriġinal. Però qed ngħidu wkoll mill-King James ukoll traduċa, ġifieri ma qabadx any other Bible, ġifieri King James hija the Bible. Imma jibqa' l-istess difett. Dak huwa difett ma stax inti l-aħjar inti li tmur għall-oriġinal kif għamel Sajdun. Jien naħseb, suppost li naf, imma jien naħseb li mill-Vulgata. Naħseb mill-Vulgata. Mill-Latin ġifieri. Richard. Għajja daqxej, Richard, imma. Grazzi tal-prezentazzjoni u vera post xogħol li għamilt. Il-domanda tiegħi hija dwar il-konflitt bejn protestanti u l-Kattoliċi. Jekk il-protestanti kienet istigata mill-gvern, mill-politika, kienet qed l-istiga biss ġifieri. Le, definitely. Il-Kattolistat huwa ir-reġina jew Le, somda xej. Qed nitkellmu fuq tlieta. Ifi għandek il-gvernatur, il-Kattoliċi u l-Protestanti. Il-gvernatur kien joqgħod attent ħafna. Anzi għattilkom inċident li darba minnhom ġew xi Amerikani u għażew jew insomma rawhom żejda u keċċihom. Le, anzi kien joqgħod attent ħafna. Ma kienx ma jħallihom xejn, ġifieri ma kienx jimpedihom, ġifieri lill-Protestanti mhux ma kienx ħallihom, għax fil-fatt kienu jgħajruhom fil-House of Commons kien hemm ħafna dan id-dibattitu, jgħidulhom da xi ġifieri fid-drittijiet aħna m'għandniex. Imma l-gvernatur kien joqgħod attent, kienu joqogħdu ħafna attenti. Gvernatur wieħed xellifa f'dik li hija reliġjon, ma nafx insejt x'ismu dak li neħħa l-karnival għal ftit. Kien xi kalvinista u neħħa. Imma pija kien joqogħdu attenti ħafna. Tantu hekk li biex bnew il-katedral ta' San Pawl, il-belt, ta' mhux 40 sena ikarkru ma jistgħux jibnew. Biex kellhom ċimiterju tal-Braxja, għax ma kellhomx fejn, l-Ingliżi ma kellhomx fejn jidfnu. Letteralment ma kellhomx fejn jidfnu. Il-Braxja qed nitkellmu viċin fl-aħħar tas-seklu 19, ġifieri le, anzi, kien joqogħdu attenti ħafna gvernaturi. U tant kien jirrispettawha, wow, Sergio, forsi biex ma nkun eżatt, naslu għal żmien il-gwerra. U meta kien hawn il-ġuħ li l-Gonzi bagħtu, għallu ġibinna l-qamħ. Jiġifieri dik ifisser li kienu jtuha wejt il-Knisja, daw ġew darhom mal-ħajt u fil-fatt Gonzi ġabilhom il-qamħ. Ma marrux qalu jew ħadwa f'idejhom il-biċċa xogħol użaw il-power tal-Knisja. Le da qed nitkellem żmien l-Ingliżi u mort għal żmien il-gwerra, ġifieri ir-rispett, ċoe li jirrispettaw is-saħħa tal-Knisja Kattolika l-Ingliżi baqgħu jarawha sal-aħħar. Ġifieri mill-bidu sal-aħħar. Jidhirli anke kien hemm xi trattat. Jista' jkun li forsi mhux rispetti ma jaħdmu b'moħħhom. Ukoll, imma m'għamlux bħal Franċiżi li qabdu u dewbu il-fidet biex ħallsu s-soldati minnhom, ġifieri m'għamlux hekk. Hemm xi mistoqsija oħra għax sarilna ħin. Grazzi ħafna. Grazzi lilek, Ivan. Grazzi. Qabel nagħlaq nirringrazzja lilkom tal-li ġejtu, tal-interess tagħkom u ma nistax ninsa nirringrazzja lill-Kummissjoni Ewropea tal-li servet dan il-post lill-Akkademja tal-Malta.